Il-Ministru tal-Anzjani Michael Farrugia ta' xifhem li l-kuntratt skandalus San Vincenz de Paul se jibqa' dej għaskontu l-Awditur Ġenerali wkoll għalli u velju formani. Farrugia kienet iwieġeb il-mistoqsijiet ta' Net News l-għada li l-Prim Ministru Robert Abela ikkonferma li l-Kabinett għadu jrid janalizza il-konklużjonijiet tal-Awditur Ġenerali. Fit-totalità tiegħu huwa ġustifikat u it is a value for money. Iżda minkejja ċanfira li nata l-Gvern, il-Ministru tal-Anzjani qal li ma jaqbilx mal-NAO u dan meta b'dan il-kuntratt il-Gvern taħallas id-doppju ta' kemm iħallas fil-homes privati. Hemmhekk le ma naqbilx ma dak ir-rapport għax ikkompara ħaġa ma xi ħaġa oħra li m'għandix taqsam. Il-kuntratt li sewa 274 miljun euro lanqas biss tela fil-Kabinett bil-Ministru jgħid li rapport għadu qed jiġi evalwat wara aktar minn ġimgħa minn meta kien ippubblikat. Għalissa bħalissa dejjin minn evalwazzjoni ta' dak ir-rapport. Id-diviża tal-Ministru tal-Anzjani għal dan il-ftehim jidher li għandha l-appoġġ ukoll tal-Prim Ministru Robert Abela li lejliet qal li skontu s-servizz u uniku bil-Gvern għadu qed iħallas id-doppju għal kull sodda f'San Vincenz minkejn iħallas fil-homes privati. Dan apparti il-fatt li l-Awditur Ġenerali qal b'mod ċar li l-kuntratt kien wieħed illegali.